Konna qlin u bdejna niġru minn qabel ma bdiet it-tellieqa kontra l-pandemija tal-COVID-19 f'pajjiżna. Sostna t-Tabib tal-Emerġenza Michael Spiteri ma' One News li qal ukoll li l-kooperazzjoni tal-poplu hija importanti biex Malta toħroġ rebbieħa mill-pandemija. Definittivament, jekk il-poplu li s'issa ta' min jgħid li kollabora ħafna magħna, imma jibda jaqta' qalbu jitlef il-kollaborazzjoni, speċjalment jekk ikompli jintaqa' jew jerġa' jibda jintaqa' fi gruppi kbar, dik tkun taxkil kbir għall-isforzi tagħna u jkun hemm ċans li jekk jiġri hekk il-virus ilaħħaq magħna u anke jgħaddina. Spjegalna kif il-ħaddiema tas-Saħħa ilhom minn Jannar għaddejjin taħriġ speċjalizzat brabta mal-pandemija. Barra minn hekk ukoll jibda jsir training ieħor u għaddej training ieħor kif pereżempju nkunu nistgħu nassistu ngħinu il-kollegi tagħna fil-taqsimiet tal-kura intensiva u bosta training ieħor anke kif narfu s-sintomi tal-marda u kif nagħmlu ċertu tests bħal swabbing. Id-Dipartiment tas-Saħħa qed isegwi s-sitwazzjoni internazzjonali brabta mal-coronavirus biex ikunu evitati sitwazzjonijiet mhux mixtieqa f'pajjiżna. Imma minn naħa l-oħra aħna maħniex differenti minn ħadd ieħor u jekk mhux se jkollna l-poplu li definittivament għandu rol mhux importanti imma vitali f'dan kollu, jekk il-poplu mhux se jgħinna u jimxi eżatt ma' dak li nkun qed nissuġġerulu, ikun hemm il-biża' li bħalma ġralhom pajjiżi oħra jista' eżattament jiġri lilna u ovvjament l-outcome ma jkunx dak li wieħed huwa mixtieq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.